Nela, ne ringraziamo il domestica, tassetta, un'ex, ringraziamo il go, il delicata, di poi in casa a mamma. Tu quanto fai un'altra cosa, tu non la fissa la gemma, di la fa dal skit posti e esempio, e sa. Se tanto il Facebook o l'internet ha dato mi fino discussioni che fia i gustahne tse. Ma ana, nel au, ciap cipa, gvira, lil fader Roberta, un'ex, anna u kol. Anna u kol. Lil Dione u lil Maruska, armarati għaw Maruska, illi edin għaw nekmana, se rintjannu maħom, però. Fader Dione, ġematej, kemm ilek isir qassis? Ġematej, biss, ġematej. U l-lum għaddis lewe u d-disa? Għal-funera, tal-nanna. L-mietet il-vera. L-mietet il-vera. Kien jisim għandina? Mej. Mej. Għanna għal daqxej dan il-fiċe. Minu da Robert. Robert, zazuħ ta' 28 sena. Anzi, fader Robert, għax ġimgħa ilu, Robert isir saċerdot. Id-dom kbir li għal dan imbierek se għati lill-Knisja permezz ta' Robert. Trid tinf l-imkien miegħi, titlob il-ħnina ta' Alla għall-poplu f'dak lilek, intu tħares bla qiegħda. Il-kmandament li titlob dejjem Ivan Reed. Għadni jtnidra dak il-ħin fraħt ħafna u għadni ferħan ħafna, imma ġili ċemplu li, per eżempju, hello, Father Robert, najt, dak minnu, najt, għax għadni jtnidra. Father Robert, mux dejjem kien għal assis. Ta' kien biex itnaċ, tlettax, kien li ħalma jkollhom ħafna zaza. Żmien ta' ribellioni ħanajdu hekk, fejn qabel kont sfurzat għanajdu li kienet xi ħaġa tajba jmur il-Knisja hawnhekk, imma taqgħa waħda ssirt indunajt li forsi l-ġenituri ma kellhomx daqshekk kontroll. U irribellajt ħanajdu hekk, jiġifieri ma kontx imur qudiesa. Meta Robert kien żgħir jibda jesperimenta. Xi kultant anke jesperimenta b'vizzji ħsiena. Bdejt nagħmel affarijiet stupidi, bdejt nixrob, bdejt ntejjeb. Kellu fażi li kien ilbes bl-iswett hekk. Biex jibqa barra mid-dar sa' kmieni fil-għodu, Robert mhux l-ewwel darba li kien jigdeb. Kont ngħid li se norqod ant il-baqgħ ħabib tiegħi u kien jgħid li sar jorqod ant għandi u konna sar jew naqbżu mit-tieqa jew nagħmlu xi ħaġa jiġifieri. Imma affarijiet li ħafna żgħażla forsi jagħmlu, forsi ma jagħmlux x'imagina kont nagħmlu. Meta Robert kien jixrob, kont noqgħod ma' żgħażla li kienu ikbar minni. U allura titfol dak jixorbu żewġ birer ma jkollhom xejn, jiena nixrob tnejn u kważi nkun qed idur rasi bija. Kont komplejt nagħmel hekk sa ma wasal f'punt fejn ta' disperazzjoni. F'dak iż-żmien il-mama u l-papa ta' Robert tajt kemm kienu jinkwetaw fuqu. Mbagħad bdejt inkweta. Għax rajtu li kien unhappy. U darba minnhom niftakar każ fej kont wassaltu bil-karozza u kien olla xagħru u kien qaxru minn taħt u kont tabi kbira ħafna ġdejt innota ħafna bidla ġo fih. Sama kelli 16-il sena, meta kelli xi 16-il sena, indrajt li jisom ma kellix skopa xi x'ngħix u niftakar kont qabel ma norqod kont nibki, nibki ngħid ma rridli xi skop għandu biex ngħix, kont nħares fil-mera. U kont nobot dak li qed nara. Ta' 16-il sena Robert iħoss bħal bidla. Kien mar xi weekend darba saħħar u bidel kompletament. U stedni ħabib tiegħi biex immur prayer meeting insomm laqgħa ta' tad. Mort hemmhekk u smajt il xi ħadd jippritka fuq Alla b'mod li qatt ma smajt qabel. Jippritka jgħid li Alla mhux persun mhux Alla li l-bot minna, ma persuna li tista' ssir ħabib miegħha. Dakinhar stess Robert jipprova jitkellem Alla. Talb fil-kamra tiegħi, poġġejt fuq siġġu, poġġejt siġġu quddiemi.
U għat l-ġesu ġisu poġġi bil-qeda għankemmek. U bdejt nitkellem ma' Alla b'mod jisu jisu ħabib. U meta bdejt namel hekk kuljum, sirt indunajt li kien hemm Alla hemmhekk li ħabni. U meta indunajt li kemm iħobni Alla, bdejt inħobb lili n-nifsi. Il-bidla f'Robert waslu biex jiddeċidi li jikkomunika lil Alla ma' n-nies. Iwassal lil Alla b'kull mezz. Basta ma jidħolx qassis. Għax kont nara l-qassis hekk qisu dejjem l-istess, kien qisu qatt ma jitbissa, mhux qed ngħid li qassisin ma jitbismux, imma meta kont narrawhom il-qudisa dejjem jew jisabtu l-artal u hekk ma nafx u jgħidu bdejt ngħid ma rridx isir hekk. Iżda l-bidla f'Robert tkun akbar milli ħaseb. Robert li kellu futur fin-negozju ta' missieru, issa jiddeċiedi li ma jkomplix. Li jitlab ta' 21 sena jidħol is-seminarju u jibda triq biex isir qassis. Meta għalli kważi kont nikbi għax vera kien sabiħa. Għalli li ħajsir qassis u mbagħad u qajt qisni dawn. Jiena kelli biża ħafna ngħid lill-missier għax hu kellu business għalija kollha xum bdejt ngħid kif se ngħidu miskin li mhux se nkompli fil-business u hekk. Allura niftakar kienet jiekol hemmhekk ftaħt żewġ bibien biex ngħidlu nkun nista' niġri mhux ma kien se jagħmel li xejn, imma għalli nqas kelli security li naħrab. Dejjem ma ninsiex għalli jekk if that's what makes you happy, then do it. Robert ta' 19 sena kien tilef ħabib kbir tiegħu. Kien tilef lil Daniel. Miet il-ħabib tiegħi, l-aqwa ħabib tiegħi. Niftakar mort fil-kamra fejn kien hemm il-ġisem tiegħu hemmhekk u qisu ħadd xokk għax kien il-ħabib viġin tiegħi. Eżatt kif Daniel miet, Robert jikteb l-ewwel song tiegħu. Song dedikata lil Daniel. Mort fil-kamra tiegħi. U fil-karozza tiegħi u bdejt nibki u ġitni qisu poezija ġo moħħi u bdejt niktab il-lyrics ta' song. Robert joħroġ il-kanzunetta dwar Daniel f'album Ibih Mijiet ta' Kopi. Run to Jesus, Danny boy, he waits for you expectantly. Minbarra triqa saċerdozju, Robert jibda jagħmel suċċess fil-mużika. Bil-mod jibda jsir star internazzjonali. So come see, come rest, wherever you are, come broken home, however you are, come see, come rest, wherever you are. Robert jibda jkanta f'ħafna kunċert. Jibda jkun mistieden diversi avveniment u fl-2008 Robert għan zitra jkanta fil-jum dinji ta' żgħażagħ f'Sydney l-Awstralja quddiem 9 miljun persuna quddiem il-Papa Benedett. Albums fl-Awstralja, Malta u madwar id-dinja. Iżda suċċess fil-mużika, għal Robert kien l-unika ntop fit-triq biex isir qassis. Xi għażel li jaħdem qassis fil-parroċċa jew isir pop star. Kienet tentazzjoni dak iż-żmien ngħid inmarelli jiena pop star sen sirja u qassis. U bdejt kelli bżonn nażel u ħadd deċiżjoni dak iż-żmien qatt ara jien insib iktar paċi u iktar għandi iktar passjoni biex insir qassis minn di kanta. U Robert jagħżel li jsir qassis u juża t-talenti fil-mużika biex jikkomunika lill-mulej man-nies. Iżda t-talent ta' Robert mhux dejjem kien apprezzat. U Robert għajdilna li meta kien żgħir Robert